Wara sentej ta' pandemija, il-festa tal-Ajt il-kbir f'pajjiżna se tiġi ċelebrata kif konna nafuha qabel hekk kif l-istatwi ta' Kristu irxoxt terqu madwar l-bliet u rħula f'pajjiżna. Waħda mill-bliet fejn saret il-purċissjoni kienet Bormla. F'temp mill-isbaħ xemxi, eluf ta' nies inġabru f'diversi żoni ta' din il-belt fost l-oħrajn biex jaraw il-ġirja tradizzjonali mill-aktar popolari bil-vara ta' Kristu rxoxt fiż-żona imsejħa ix-Xejra bejn Bormla u l-Birgu. Bejn ġirja oħra, tkellimna ma' żewġ reffija li ma' One News esprimew il-ferħ tagħhom li l-istatwa ta' Kristu rxoxt ħarġet mill-Knisja wara sentej ta' pandemija. Ifimni wara sentej, nissa ġejna aktar bigrinta, għall-ikbar festa tal-Knisja, ġifieri hawnhekk in-nies jinżlu biħġarhom biex jaraw il-varaġġat tal-irxoxt tiġri fit-toroq ta' Bormla u aħna bħala reffija konna ħerqana illi wara sentej li ma stajniex nħorġu ħabbar pandemija sa nżilna aktar biħġarna. Reffi ieħor li refa kemm il-darba f'purċissjoni tal-Ajt il-Kbir għalilna li din is-sena ħassu daqs li kieku kienet l-ewwel darba. Eċitat ħafna, isi ħaterfa l-ewwel darba għax tinsih daw żmien li għaddew. Issa xiġri ma' triq. Ma' dan ir-reffieħ tkellimna dwar it-tħejjiet li jsiru qabel il-ġirja tradizzjonali bl-istatwa. M'hemm xi ħaġa speċjali, niftehmu aħna reffija mbagħad in-nies jidħlu minn ma' triq. L-importanti min speċjalment min ikun warajk irid jagħmel pażżaj li ma jwaqqakx. Fimt? Dik biss li fiha il-ġirja. Sintendi, waqt din il-purċissjoni tradizzjonali fl-akbar festa tal-Knisja Kattolika kien hemm il-banda ta' kumpanja bil-marċi sbieħ tagħha. F'Bormla tkellimna mas-surmas tal-banda San George li qalilna kif wara l-pandemija kien hemm mużiċisti li wafqu idoqqu u bekk kellhom isibu oħrajn. Ovvjament kien hemm preparazzjoni l-ewwel ta' ħeġġa għax stennejna l-ewwel stennejna l-ġimgħa ma sfortunatament ma ħriġniex. Però kien hemm ċertu stennija li ovvjament din il-festa tiġi ċelebrata b'mod pjuttost normali. Ovvjament il-preparamenti anke mill-lat mużikali kienu daqsxejn ukoll impenjattivi għax kien hemm ċertu mużiċisti wkoll li ħassew li kellhom jifqu sfortunatament f'da sentej ta' pandemija u ovvjament kellna insibu r-replacement tagħhom. Is-surmast għalma One News li l-bandisti kienu kuntenti immens li qed jagħmlu xi ħaġa li tant kienu ilhom jistennew fl-aħħar snin ta' pandemija. Qegħdin banda tajba ġifieri qed nagħtu pjaċir, qegħdin nieħdu pjaċir għax anke l-feeling tal-mużiċist qiegħed hemmhekk tinnota li qed jieħu pjaċir iktar mis-soltu li wara dawn sentej qegħdin nerġgħu ndoqqu f'din il-festa tal-irxoxt. Waqt din il-purċissjoni quddiem il-kunvent tas-Sorijiet ta' Santa Margherita l-Arċiprit ta' Bormla bierek il-bajt tal-Ajt u l-figolli li kienu fidej it-tfal. Il-tradizzjoni tal-purċissjoni tal-Ajt il-Kbir hija waħda beruq fondi fil-kultura u tradizzjoni Maltija u l-kottonera hija magħrufa sew għal ġirja tradizzjonali bl-istatwa tal-irxoxt.